Luigi Tabone għandu 11-il sena u jħobb ħafna drama u se jkun qed jipparteċipa fid-drama l-ewwel darba fl-iskola tiegħu, l-avventuri ta' Ali Kali. Jiena għandi l-parti ta' Ġaħan din il-produzzjoni u naħseb li n-nies bħala karattru ta' Ġaħan ħadd ġobhom ħafna għax Ġaħan huwa karattru li idaħħa lin-nies u li huwa karattru li ħafna nies probabbli jafuh. Gianluigi huwa fost bosta studenti li għandhom bejn 11 u 15-il sena li ilhom xhur sħaħ jippreparaw għal dan id-dram mużikali fl-iskola fejn jattendu. L-avventura ta' Ali Kali hija mżewqa bistejjer u ġeneri differenti. Iltqajna wkoll mal-allima Fiona Tart li kitbet il-lirika għas-siltiet mużikali li se janimaw id-dram, it-tieni wieħed li qed jittella fil-kulleġġ. Ma immaġinajtx li tfal ħajjieħdu daqshekk gost bid-diski u indunajt speċjali qed jieħdu vera gost għax waqt ir-rehearsals kulħadd ikanta anke jekk id-diska mhux tiegħu kulħadd qisu jieħu interess. U hemm ħafna talent li ma konniex nafu bih li skoprejnieh permezz ta' dil attività. L-istudenti tal-kulleġġ Santu Westin għaddejjin bl-aħħar provi biex jaqsmu l-avventura ta' Ali Kali mal-udjenza nhar il-25 u s-26 ta' April.